ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Miranda tħobb il-kodba, wisq. Tħobb il-kliem miktub bitri kbar, dak bitri żgħar u dak bid-nokli. Meta Miranda kienet xkejkna ħafna u qabel ma bdiet tmur l-iskola, kienet tara li n-nannu jqalleb il-paġni tal-gazzetta sakemm jiekol il-ħobż bil-butir u jixrob it-te filgħodu. Il-mama kien moħħa biex toħodlu l-paġni tan-nofs ħalli tgeżwer il-qxur tal-ħaxix fihom. Kemm kienu jfuħu dawk il-paġni. Huwa Bjorn itektek fuq il-mobile waqt li jiekol il-ħobż bil-ġamm u jilaq subajh. Oħta Ġiżell tmexxi b'sebaħħa l-iskrin tat-tablet u kważi ma dduq xejn. Miranda kienet tibda tilab bil-cornflakes fl-iskutella u tara l-forma tal-ittri miktubin ħoxnin u bil-linka skura fuq iż-żewġ paġni miftuħin fuq il-mejda. L-ittri kienu jkunu donnom imwaħlin ma' xulxin bħal katina. Oħrajn waħidhom donnom intilfu u marru għal rashom. L-ittri kienu kollha forom differenti, min qisu kampnar, min bżaqqu kbira u min twil u rqiq. Imma kollha ħdej xulxin, kienu kollha ħbieb. Min jaf x'toma għandhom dawn l-ittri, ħasbet Miranda. Darba waħda qatieta li dduqhom. Hekk kif il-mama ħallit il-paġni waħidhom, Miranda ġebdet ida u ġibdet il-karta leha. F'ħakkatajn tefet il-karta bil-kliem b'kollox ġo ħalqa. Bdiet tomot il-kliem sa ma beled dak kollu li kien hemm miktub. Damet tlaqqat iswaba ċkejknin qatt ma kielet xi ħaġa daqshekk tajba. Baqgħet sejra hekk għal żmien twil, kif ix-xomm il-karta qudiemha kienet tiftaħ l-aptit, taħta fil-karta u fradda ta' salib kienet tniżżel il-paġna sħiħa. Il-kliem kien jinżlilha għasel. Id-dar tagħhom kienet mimlija kodba, kien hemm kull daqs u forma ta' ktieb. Kien hemm kodba ħoxnin, oħrajn irqaq, kodba bil-qoxra kolorita u oħrajn bil-qoxra ta' kulur wieħed. Miranda kienet tifli l-kodba kollha fuq l-iskaffi u taħseb x'toma jista' jkollhom. Kienet taqala żaqqa għal dawk il-kodba bil-qoxra ħoxna ħamra. Xtaqet kienet ftit itwal ħalli tiġġebbed u ġġib ktieb minnhom. Darba ġabet siġġu u ġibdet ktieb minnhom, dawritu fida u xammitu. Xi fuħ qalet, dan żgur għandu toma tajba. Miranda gidmet il-kantuniera. X'toma ta' kartun? Gidmet biċċa u biċċa oħra, sakemm sabet il-paġni ta' ġewwa u bdiet tgerrem dawk ukoll. Laqtet il-ktieb kollu sakemm imliet żaqqa bil-ktieb u bil-kenfel ħed tiċċaqlaq. Miranda bdiet tiekol ktieb kuljum, tqalleb u xxomm il-paġni qabel tixtarrhom u kif tispiċċa l-aħħar paġna tilaq xuftiha. Dal-ktieb itjab minn tal-bieraħ, kienet tgħid waqt li tkun għadha tomot il-kliem. Naħseb ġejja. Ammur ma tmux tarani.